Il-ġurnal Malta Today tirrapporta kif inkjesta mill-Gvern għandha tistabbilixxi l-miżappropriazzjoni tal-fondi minn meta beda x-xogħol fil-Park tal-Familja f'Whittle sal-lum il-ġurnata. Il-Park tal-Familja li ġie jiswa madwar 7 miljun euro kien inawgurat baġla mill-Gvern preċedenti ġimgħatej biss qabel l-elezzjoni ġenerali. Il-ġurnal Malta Today rapporta wkoll kif persuni mhux magħrufa dawru fondi li kienu allokati għall-Park tal-Familja għall-użu personali tagħhom. Il-persuna li nħatret minn Gvern Laburista biex imexxi il-Bord tal-Park irrifjutat biex tieħu pożizzjoni qabel mal-Pulizija tieħu azzjoni fuq l-allegat miżappropjazzjoni. Il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru Leo Brincat ta' istruzzjonijiet lill-Management Efficiency Unit biex jipprepara rapport tekniku dwar l-iżvilupp tal-Park tal-Familja f'Whittle u biex tibda investigazzjoni fil-fond dwar kif ġie maniġġjat l-iżvilupp tal-park. Il-Ministru Leo Brincat fisser li dawn il-problemi kbar li hemm fil-Park tal-Familja irriżultaw minħabba li m'hemm l-ebda pjan maniġerjali fil-post. Kelliem għall-Ministeru għall-Ambjent, l-Iżvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima ikkonferma din l-aħbar.